jien rari kelli każi li kelli nies jipritkaw il-kelma tal-la u jgħidu li kelli fis-suġġett ejn nitkellmu fuq ħaġa oħra. Ok. Ok. Li Ġesù stess għal fuq, għal li huwa missier il-gideb, nafu li huwa ingannatur. U n-nies is-soltu jaħsbu illi meta jkun hemm dan l-affarijiet ta' possessjonijiet, ix-xitan mal-ewwel se jibda manifesta ruħu juri l-nifsu, jiżur jrid jimpressjona mal-ewwel. Fir-realtà ix-xitan jipprova jkun moħbik kemm jista' jkun. Huwa biss meta jkun sforzat li jirrivela lil nifsu u l-persuna jew is-sitwazzjoni timmanifesta ruħha b'mod li tneħi lek kull dubju, meta inti tmiss ma' dawn ir-realtajiet, imur lek kull dubju, mhux biss imur lek kull dubju, imma tikber fil-fidi fil-qawwa ta' Ġesù. U jien naħseb li aħna tkellimna fuq xitan infern u biżgħu isu d-direzzjoni. Appuntu ġifieri d-direzzjoni kienet issa se tkun tal-biża'. Jekk nibdew mix-xitan qed nibdew minn demba. Iridu nibdew minn Ġesù, għax Ġesù ġi f'din id-dinja biex jeħlisna mill-qawwa tiegħu. Amen. Ma nistgħux nibdew nitkellmu fuq ix-xitan, kellem għalik mhux. Ok, mela jien għandi il-mistoqsija fade. Malajr għandi il-mistoqsija. Bħalma kien bħalma jgħid Alla li Alla aħna nħaddnu ħalla, aħna li jammar fina biex aħna nagħmlu ipinatin, ippermetti. Tura tgħidlek li Alla ma jammarx kulħadd ta' jammar f'min imwired minn ġdid. Jammar f'min huwa mwired minn ġdid. Imma aħna rridu nkunu. L-ispirtu tal-Alla jammar f'min huwa mwired mill-ispirtu tal-Alla ġwan ma kapitu jekk aħna nħaddu l-ispirtu minn jitwilet Malta għawdex. Jekk aħna nħaddmu l-ispirtu tal-Alla, allura mhux aħna rridu nkunu l-preżenza tal-Alla li qed nuru nagħmlu tajjeb. Mela, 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 mela. Kulħadd jaqbel minn din sewwa, ma tistax tiġi interpretata l-istess ħaġa huwa fuq il-ħażen li jekk jiena ħanagħmel ħażen ħadd iġi interpretat bħala xitan. Le, mhux. Le, x'jiġifieri le, jekk jiena nagħmel ħażen. Jekk nagħmel ħażen. Qed ngħidu ħażen l-affarijiet. Mela allura jekk kien hemm l-affarijiet li huma tal-Alla u li huma pożittivi li tgħin li tħobb li tara fil-differenzi, li taċċetta differenzi ta' xulxin. Sawa, ġifiri. Allora dak mhux affarijiet li huma pożittivi tal-Alla. Allora jien għax m'għandix il-Ġesù Kristu fija, il-mod tagħkom għax issalva. Il-mod tal-Kattoliċi għax ituni l-ostja f'ħalqi, ġifieri li dawk jekk ma jkollix dawk jiena għam dumd il-affarijiet pożittivi li nnammar nejn u ħadd ieħor kapaċi jaraf għax jien m'għandix itwemmin tagħkom jien ħa nispiċċa fl-infern għall-eternità darba dejjem ġifieri. Ok, ok, mela, di domanda importanti, di domanda importanti. Jek nista' nagħmilha. Ok, ok, mela. Ħatinu ċar, mela, jiena naf. Li se toqgħod taqra li mill-Bibja li saħt irrispondini. Mhux ġenerali. Nirrispondi għax saqsejna. Ok, ok, mela. Le, għax xi risposta. Oh, you are right, all right. Tieni ċar, Felissien. Mela, jien nixi nsaqsi di domanda. Jekk Alla huwa Kristu huwa maħfra. Jgħidilna biex naħfru għal ma nafx kemm il-darba. Tibqa' taħfer, jiġifieri jekk wieħed u tħobb u mħabba. Kif il- u jiena hekk jiġifieri ma nemmix, jien nemmen l-infern, jekk jeżisti huwa vojt. Għax ma jistax ikun. Li da Alla, dak x'nem m'għandix dritt nemmen hekk. U jien nagħmel it-tajjeb. Nipprova nagħmel it-tajjeb mhux għasejjer l-infern, għax it-tajjeb huwa tajjeb u nagħmlu. Mhux għasejjer l-infern jaġġenna. Ta' minix differenza. Issa jinnem li ju vojt, għaliex imma, għax nara li l-Kristu, bħala dak li għalinna aħfru, hobbu li l-min jobotkom, għamlu l-ġit li l-min ma jistax għalikom, għet naqblu. Għala kif jistaj kun un bat jaqbad nil-ili u jitfadil infer għal dejje. Iwa, ma don fi, da' se kattiv da' u għeja. Anzi, tantu għamma. Libat lil-Kristu għalina, ma kull min jemmen fiħ, jgħidlek. Jiena nixtieq qalbi kollha li għandek raġun fuq din li ma jmħat l-infern. Nixtieq għax Ġesù għalhekk ġie biex ħadd ma jmur hemmhekk. Imma fl-istess ħin aħna nemmnu, jiġifieri inti tkellimt fuq il-maħfra, Ġesù tkellem fuq il-maħfra, ħafer u jgħidilna biex nafru. Però aħna nemmnu fil-libertà tal-bniedem u nemmnu li Alla tant jirrispetta d-dinjità tal-bniedem illi jagħtina dik il-libertà illi nażlu palma wara kollox ix-xitan aħna minu x-xitan. Aħna nemmnu li kien anġlu sabiħ illi at one point irrifjuta lil Alla. Jiġifieri id-deċiżjoni jrid ikun hemm għax Alla ma jisforzax l-imħabba tiegħu fuq ħadd. L-imħabba jistax tkun sforzata, jiġifieri jekk jiena ma rridux, mhux kwistjoni ta' jaffilli, jekk jien ma rridux.
Ġifieri, din hija l-kwistjoni. Jiena għandi ħabib tiegħi li darba għamel parti sabiħ immens, kellu villa sabiħ immens meta kellu 18-il sena dana mal-familja tiegħu, marru nies hemmhekk għal din stidan sħabu kollha, allura jew għall-parti tiegħi. Marru nies illi ma kinux libsin sowda ħasbu xejn ta' parti, meta raw daw illi kulħadd pulit u kulħadd bil-ġlek, allura mhux donnu l-postana ta' tiġi morru l-hemm. Huma stess, kien bib miftuħ kien għalihom. Għax inġustizzja Pep ta' xejn jgħidu, jiġifieri qed jgħidu. Huma stess ma ħassux. Kull minn Nisrani jew Kristjani, il-maġġoranza assoluta tagħhom għax insertaw twieldu f'pajjiż Lik ikol fader, isma' naf li ma tħobx tisma' l-argumenti, ma provu paċenzja bija. Jekk il-fader, lik ikol fader twieled fis-Saudi Arabja, 9 times out of 10 ikun Musulman u qed jgħidilna li jisma' biex is-salva Musulman li daru lejn eċetera, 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 eċetera. Irrelevanti l-argument, jiddiskaċċi. Irrelevanti l-argument, irrelevanti l-argument. Mhux Musulman. Però daqal il-fader li ġan nirrifletti ġifieri. Issa. Interessanti ħafna daqal il-fader. Għax huma qed jgħidu trid tkun taf il-Kristu biex tmur il-ġenna. Le, mux tit konta. Iġri, aħna najdu, jekkina, mela jekkina, mela jekkina buddist, jew hindu, u jien buddist jew hindu għax twilit familja buddistu hindu. U għax tħajti kolla buddist. Għamilt il-ġejt, pero ma nirrikonoxxi għax ikristu. Għall-infern, għax insertajt u l-infern. U mela, u għajja, u għettajdu. U jien għanniħu pjaċir il-lum, jien għanniħu pjaċir. Jek ma tirrikonoxxi għax Ġesu Kristu bħala. Salvatu, jessalek dan. Ok. Jek għat ma sabab presu Mela, if u għax muġet tiftieħ, mu mela. Jien għanniħu pjaċir il-lum, ħagħu għanniħu. Maħal jom jirrispondu, s-saġġa. Jien għanniħu pjaċir il-lum. Mela, il-fader u l-pester jaqblu, għax il-soltu ma jaqblu. Ma kontrina jina. Mela, fuq di tal-Buddhismu ħana ħelsuwa. Jekk inti tkun taf bil-Buddhismu ma tmux ma jekk hemm l-infern min jemmen fl-infern, ma għalmek mhux l-infern, mhux hekk. Ma tmurx l-infern. Jekk? Jekk int Buddhist, twilit Buddhist, u tmut Buddhist, tul l-infern. Jiddependi, mela jiena nifhem li fuq dal-punt kif għandu raġun Jeremy, forsi ma naqblux totalment fuq dan il-punt. Jiena essenzjalment nemmen li permess ta' Ġesù biss nistgħu nsalvaw. Il-Protestanti, ħuti protestanti ġifieri għandi tiegħu tiegħi wkoll evangelical, jekk ma tistqarx b'fomok ma salvax. Però jiena għalija il-passaġġ mill-Bibja minn Mattew kapitlu 25 fejn Ġesù jgħid kont arwien u libbistuni kont bilaċċ u sqejtuni kont bil-ġu. Iżara jidher li kont barrani u l-qajtuni. Jista' d-dinja kollha daw. Jista' jkun li daw nies kienu qed jilqgħu l-Kristu mingħajr ma jafu l-Kristu. Kienu qed jisqarru. Ok, mela rispondi, Ġeri. Mux se jmorru l-infer. Mux se jmorru l-infer. Mela, ħalli nibaqqa f'konftit. Peppe, ħalli ġaġa fuq dak li għal il-fader. Irridnuħu l-insum ma f'konftit. Ma dak li għal il-fader, anka jina qbel. Ħalli l-ek għalix. Fil-ktib ta' Romani kapitlu 1:2 jissemma poplu li ma semax bil-Vangelu. Allura Alla jżommu kontobli fuq dak li biss kien jaf. Ġesù ma jgħidlek jekk ma smajt bija tintilef, jekk smajt bija u tirreġġettani tintilef. Hemm differenza Jeremy. Iġbri l-Buddist jagħmel ħajtu, tħajja tajba, ikun hemm Markel muqassis biex ikonverti u jgħidlu li hemm Buddist u kuntent. Jagħmel ħajtu tajba u jmut l-infern xorta.